Il-Gvern Laburista qed jiġħad li wiegħed l-amnestija lil priġunieri u l-qraba tagħhom qabel l-elezzjoni tad-9 ta' Marzu. Numru ta' ministri u segretarji parlamentari li intervistajna fil-jiem li għaddew insistew li l-informazzjoni li għandu dan l-istazzjon informazzjoni ta' min joqgħod fuqha li se nxandru sa tmiem il-ġimgħa mhijiex minnha. Flimkien mal-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Ministru Għal-Għawdex Anton Refalo u Segretarju Parlamentari José Herrera li kollha ċaħdu lil Partit Laburista u wiegħed l-amnestija lil priġunieri qabel l-elezzjoni, issa żdiedu n-numru ta' membri oħra fil-kabinett ta' Joseph Muscat li wkoll qed jinsistu li mhuwiex veru li wedu l-amnestija fil-kampanja elettorali jew qabel. Fost l-oħrajn il-Ministru Mary Louise Colejro Preca li dan l-istazzjon għandu informazzjoni li setat kienet waħda mill-kelliema Laburisti li għamlu din il-weda. Mu veru xejn, minn qala, waddab mistoqsija, missu għamel statement jekk vera dan, u niċċallinġja lil min qala din biex jgħid il-verità. Ma wett il-ħadd xejn, jindem wett li nagħmel ħilti biex intep il-ħajja tan-nies. Mhux affarijiet pallaw. Aktar tard il-Ministru Colejro Preca ammettit li minkejja li mhijiex avukat, xorta waħda b'mod regolari kienet tmur il-ħabs b'lista ta' priġunieri li trid tkellem. Ġifieri din regolari li sejra snin biha di li immur nżur in-nies il-ħabs. U qabel l-elezzjoni l-aħħar li mort il-ħabs biex kunu preċiżi wkoll. Kien qabel il-miliet, mhux qabel l-elezzjoni, qabel il-miliet. Madankollu l-informazzjoni li għandu dan istazzjoni tajt li anke fil-kampanja elettorali bejn Jannar u Marzu, Mary Louise Colejro Preca sabet il-ħin u marret titkellem mal-priġunieri fil-ħabs. Regolari, forsi mur darba darbtejn fis-sena, ġifieri qisu 6 xhur, probabli l-aħħar waħda li kont għamilt xi Ġunju tas-sena ta' qabel u qabel il-miliet għax hekk inħobb norbot ma' xi ħaġa, fimt, ġifieri urbat mal-fatt li kien il-miliet. Żort il-ħabs normali, iltqajt ma' qatt ta' priġunieri bil-lista minn qabel il-min se nara biex jiena nagħti rendikont ukoll lid-direttur tal-ħabs lil min ħankun ħanara. M'hemmx segreti ta' Fatima, serħu raskom ta'. Min-naħa tiegħu segretarju parlamentari Edward Zamit Lewis filwaqt li ċaħat li hu kien involut f'xi diskussjoni mal-priġunieri dwar l-amnestija qal li l-amnestija mhix xi ħaġa kontroversjali. Jiena kategorikament le. U t-tieni ħaġa forsi nispjega li x'inhi kontroversjali għaliex kien hemm amministrazzjonijiet nazzjonalisti li taw maħfriet iktar usa milli ta' il-Gvern Laburista reċentement. Ma nafx hemm kontroversjali jiena. Dawn il-kummenti jingħaqdu ma' dak li qalilna l-Prim Ministru Joseph Muscat li ċaħat li l-Partit Laburista kien wiegħed l-amnestija lil priġunieri u l-qraba tagħhom. Le. Tiċħad kompletament ġifieri? Tiċħad kompletament Prim Ministru? Tiċħad kompletament Prim Ministru jiġifieri? Ġewwa xifti. Il-provi li għandu dan l-istazzjon li beħsiebna niżvelawhom fis-sigħat li ġejjin juru bl-aktar mod ċar kif il-Partit Laburista mmexxi minn Joseph Muscat permezz ta' numru ta' kandidati kien wiegħed amnestija lil priġunieri qabel l-elezzjoni tad-9 ta' Marzu.